Fit-Teatru Manwel 14 il-Personaġġi Maltin ngħataw rikonoxximent għas-sem kbir tagħhom lejn pajjiżna. Dan fir-raba edizzjoni ta' One Tribute li bħala parti mill-attivitajiet tal-25 anniversarju ta' One Radio tella din is-serata propju f'dan it-teatru storiku. Tul is-serata ppreżentata minn Polina Ġus l-14 rikonoxximent ingħataw lil personaġġi minn oqsma differenti fis-soċjetà Maltija li l-koll ħadnu talenti, ħiliet u kisbiet varji. Dawn ġew ippreżentati minn diversi personalitajiet fosthom Michelle Muscat, l-attriċi Sara Camilleri u l-Ministru Owen Bonnici. Il-personaġġi li ħadu r-rikonoxximenti b'xi mod ikkontribwixxew b'mod siewi lis-soċjetà lokali. Emanuel Mifsud għall-kitbiet tiegħu, Wilfried Sultana tal-karriera twila fl-isport, Gebi Kalleja li taħdem għatieħa drittijiet ta' persuni LGBTI, Anton Bidugal tas-sem tiegħu fix-xandir u l-arfien marbut ma' tisjir, George Zara magħruf għal ħidmietu fil-karnival u l-kultura, Semigalja li bil-mużika tiegħu akkumpanjana tul is-snin, Anna Kalleja direttur ta' Special Olympics Malta, Duġwan Azzopardi tal-kontribut qawwi għal konservazzjoni tal-wirt storiku, Vanni Pole magħruf għas-sem tiegħu fid-dinja tal-spettaklu, Dr. Tony Abela tas-sem ewlieni tiegħu fix-xena politika Maltija, Reginald Fava imprenditur ta' esperjenza, il-Professur Richard England magħruf għal kontribut tiegħu fl-arkitettura, Father Hilary Taljaferro li għal snin twal ħadem fl-isport maż-żgħażagħ u l-volontarjat u George Peresso b'karriera twila ta' xandiru letteratura. One Tribute 2016 kien suċċess f'kull sens. L-udjenza mdaqsa li kienet preżenti fit-Teatru Manwel kienet marfa dwar il-ħiliet ta' persuni minn kull qasam tal-ħajja u l-impatt li dawn ħallew fuq pajjiżna u ma naqax l-element ta' spettaklu. Is-serata ta' One Tribute mistennija tixxandar fuq One fil-jiem li ġejjin.